huwa l-ħolqa li jmiss fi tradizzjoni ta' dizzjonarji f'Malta li tlaħħaq l-400 sena. Nhar it-19 ta' Ġunju ġie varat is-sit Dizzjonarju.mt, id-Dizzjonarju Nazzjonali tal-Malti online, li huwa riżultat ta' xogħol siewi tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta u riżorsa li bla dubju imliet lakuna l ħafna li mhux biss jużaw il-Malti fil-professjoni tagħhom iżda għal kull min għandu fil-verità l-qalbu l-lingwa Maltija. Ġie varat mhux id-dizzjonarju fih innifsu biss, ġie varat il-proġett li id-Dipartiment tal-Malti qiegħed jaħdem. L-għajnuna ta' ħafna nies u entitajiet, apart id-Dipartiment tal-Malti u l-appoġġ kbir li sibna mill-Università rridu nsemmu speċjali lill-RIDT qiegħed jgħinna ħafna fejn jidħol il-finanzjament tal-proġett u ħafna nies li impossibbli semmihom kollha, ma li flimkien qed nagħmlu tim li mixjin tajjeb ħafna. Is-sit huwa Dizzjonarju.mt. Bħala taqsim għandek ikollok dik ngħidu l-lemma, l-kelma l-kbira fuq, il-kelma l-iktar importanti, mela għandek pereżempju frisk, pastizz, u mbagħad għandek ikollok l-informazzjoni taħta. Ħadkun qed tinstema' il-kelma, jiġifieri għandna atturi professjonali qegħdin nirrekordjaw il-vuċijiet tagħhom, allura anki xi ħadd barrani li jrid ikun jaf kif eżatt supposti lissen il-kelma bil-Malti għandu aċċess għal dik. Ikun hemm informazzjoni oħra jiena ġifieri jekk qed nitkellmu fuq pastizz, pastizzi singular, itik il-plural pastizzi, jgħidlek kif il-kelma pastizz tinqasam f'sillabi, pastizz, imbagħad tiġi l-biċċa l-iktar interessanti fejn għandek is-sensi, it-tifsiriet differenti tal-kelma pastizz. Ġifieri apparti dak li nieklu pereżempju, il-pastizz huwa dak il-kappell li jilbsu l-bandisti nisa jkun ġej għall-ponta. U mbagħad għandna il-frażijiet, jagħti wkoll il-frażijiet dan id-dizzjonarju. Isek pastizz, pereżempju, li ngħidu għal xi ħadd li jkun naqra ngħixu insomma. Barra minn hekk id-dizzjonarju jieħu ħsieb li jagħti il-familja tal-kliem. Ġifieri jekk għandna f'moħħna jiena fil-kelma papa, pereżempju, ħajatik papa u sħaba wkoll. Jiġifieri antipapa u allura huwa dizzjonarju li qed jiġbor il-kliem ukoll familji.